Zeus Leus Astantin kemm inħobbu l-San Martin taqbila li tfakkarna fil-festa ta' San Martin li tiġi mfakra fil-11 ta' Novembru. Skont it-tradizzjoni din il-festa tiġi ċelebrata fil-Baħrija permezz tal-Fiera ta' San Martin, kif spjegalna l-organizzatur Marvi Gawċi. Din il-fiera ġifieri li kienet issir il-Baħrija ilha ssir diversi snin, ġifieri qed ngħidu 1960s jekk min isejjer żball li kienet bdiet ġifieri. U bdiet issir ġifieri bdew telgħu affarijiet ġifieri bħala annimali tellgħuhom fiera ġifieri u rigali oħra ġifieri naf xi toys u affarijiet hekk affarijiet ta' household. Imbagħad żviluppat ma' żmien ġifieri baqgħet tikber ġifieri. Fil-modi din il-festa kienet popolari ħafna iżda ma' snin tilfet mill-popolarità. Sfortunatament dal-aħħar snin imma kien hemm ftit deklin ġifieri fl-attendenza minħabba li ma stajniex intellgħu iktar il-annimali ħajjin fil-fiera, ġifieri ma kien hemm deklin. Minn daqshekk ġifieri mbagħad iddeċidejna li bażikament nerġgħu nippruvaw nirrivampjawha u ntuha ċerta ħajja ġifieri. Il-Fiera ta' San Martin ser issir nhar il-Ħadd fuq it-suntir tal-Knisja tal-Baħrija. L-attivitajiet prinċipali jinkludu porċissjoni bl-istatwa ta' San Martin, logħob, divertiment u spettaklu u stalls b'xogħol ta' artiġjanat Malti. Ma jonqosx l-ikel tradizzjonali Malti, sinonima ma' din il-festa hemm il-Borża ta' San Martin li tkun mimlija qastan, ġews, frott, ħelu u ħbejża. Borża li din is-sena se tkun tiżen aktar minn 500 kilo u se tidħol għar-rekord nazzjonali tal-akbar borża. Din kienet idea insomma tagħna tal-grupp, ġifieri nippruvaw nagħmlu xi ħaġa partikolari ġifieri u speċi se nabbinaw ir-rekord mal-Baħrija ġifieri xi ħaġa speċi hekk sabiħa, xi ħaġa tradizzjonali. Fit-tnedija tal-Fiera ta' San Martin, is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes feraħ lill-organizzaturi tal-li bl-impenn u dedikazzjoni tagħhom qed iżommu festa tradizzjonali Maltija ħajja.